Bħalissa għaddejjin it-tħejjijiet biex nhar il-Ħadd li ġej 21 ta' April tiftaħ il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista taħt it-tinda quddiem iċ-Ċentru Laburista fil-Pjazza Ewlenija taż-Żejtun. Din il-konferenza se tkun mifruxa fuq ġimgħa b'attivitajiet li jilħqu l-qofol tagħhom b'żewġ sessjonijiet plenarji, imbagħad bl-għeluq tagħha l-Ħadd 28 ta' April fejn se tkun indirizzata mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Vela. Dwar dan tkellimna aktar mal-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Attard li spjegat li l-għan ewlieni ta' dawn l-attivitajiet u biex il-komunitajiet jaraw kemm il-Partit Laburista qiegħed hemm biex iħeġġeġ u jixpruna idejat u proposti ġodda li jġeddu u jfasslu il-futur ta' pajjiżna. Xhieda ta' dawn huma l-workshops li qed jiġu organizzati mill-Partit Laburista stess b'temi differenti li joqtu aspetti varji mis-soċjetà tagħna. Dawn ser ikunu attivitajiet fejn għal darb'oħra se nuru kemm il-Partit Laburista huwa miftuħ, lesta biex jikkonsulta ma' kulħadd, lesta biex jixpruna l-politika tiegħu bbażata fuq il-konsultazzjoni man-nies kif propju qed naraw bit-town hall events ukoll li kien hemm fosthom pereżempju mad-dilettanti tal-festi, l-isportivi kif ukoll persuni varji minn komunitajiet differenti. Fil-fatt Dr. Attard komplet tisħaq li dawn il-workshops se jkomplu jsiru matul il-ġimgħa li ġejja anke fil-Gżira ta' Għawdex flimkien maż-żgħażagħ. Il-President tal-Partit Laburista ċċennat li l-appuntamenti din il-ġimgħa huma biss pass seqreb għal ġurnata tant memorabbli ta' jum il-ħaddiem nhar l-ewwel ta' Mejju fejn kulħadd hu mistieden jingħaqad mal-Partit Laburista fil-Belt Kapitali tagħna. Hekk l-appuntamenti issa nhar il-Ħadd li ġej titnieda l-Konferenza Ġenerali miż-Żejtun mill-Pjazza taż-Żejtun, il-Ħadd ta' wara mbagħad il-Konferenza Ġenerali tagħlaq il-Konferenza Ġenerali fil-Ċentru Nazzjonali Laburista biex imbagħad l-appuntament il-kbir nistgħu ngħidu kulħadd tal-Belt Valletta fl-ewwel ta' Mejju li ġej fejn hemmhekk ser nilħqu il-qofol tal-attiviżmu politiku ser tkun ġurnata memorabbli.